Nistgħu ngħidu biċċna minn quddiem dal-għodu li llum hi l-festa tagħna. Hi l-festa ta' kull wieħed u kull waħda minna. U għandna tassew għax nifirħu llum, għandna tassew għax nifirħu meta aħna nfakru l-magħmudija tagħna. Għaliex? Għax il-magħmudija dik id-dikjarazzjoni min-naħa ta' Alla li inti kull wieħed u kull waħda minna u ġew inti għażejs. Inti maħbub, inti maħbuba. Dik li hi l-magħmudija. U xemm misbaħ milli inti mhux biss tkun taf imma tħossok verament maħbub jew maħbuba. U minn min? Mhux minn bniedem. Minn bniedem ukoll importanti, imma l-iktar importanti nħossuna maħbubin minn Alla, minn dak li għamilna, minn dak li ħalaqna. Il-Vanġelu beda b'mod stramb ħafna llum. U l-poplu kien jistenna ħerqan. X'kien jistenna l-poplu? Minnu dak il-poplu? U aħna. Kull wieħed u kull waħda minna. Ħadd minna mu kuntent 100%, laqqas ħadd. Kollha kemm aħna nistennew xi ħaġa. Kollha kemm aħna nittamaw xi ħaġa. U bħal poplu ludi jmorru niġru ħafna drabi fid-deżert mingħajr ma nindunaw. Fid-deżert tal-ħajja infittxu xi Ġwanni l-Battista li jista' jagħtina xi ħaġa. Ħasbu li hu kien il-Messija għalilna l-Vanġelu u aħna bħal dawk in-nies l-istess bħalhom nistennew ħerqanejn infittxu lawn u lem biex nimlew il-vojt ta' qalbna. U llum hemm elf mod kif nimlewh jew kif nippruvaw nimlewh għax imbagħad fl-aħħar mill-aħħar nindunaw li aktar ma nippruvaw nimlew aktar inħossuna vojta biex timlih il-vojt ta' qalbek billi jkollok ħafna flus. Għaw xi ħadd li bil-flus irnexxielu jimla l-vojt ta' qalbu biex timlih il-vojt ta' qalbek billi jkollok ħafna proprjetà. Għaw xi ħadd li b'ħafna art u b'ħafna binej irnexxielu jimla qalbu biex timlih il-vojt ta' qalbek billi jkollok ħafna mħabbiet, ikollok ħafna rġiel jew ħafna nisa biex timlih il-vojt ta' qalbek billi jkollok it-tfal jimxu l-qudiem u jagħmlu suċċess fil-ħajja se jimlewlek qalbek dawk. Jew dejjem tibqa' xi ħaġa kantuniera u forsi mhux kantuniera, ħofra kbira fil-qalb li rridu nimlew. Imma dawn il-ħafna Ġwanni Battista li nsibu fit-toroq tal-ħajja tagħna u mhux sinċiri bħal Ġwanni l-Battista tal-Vanġelu. Ġwanni l-Battista tal-Vanġelu kien sinċir, kien raġel biżejjed biex jgħidulhom isma' xbejn qegħdin tħabbtu bieb żbaljat, mhux jien il-Messija. Mhux jien il-Messija. Id-dinja tal-ekonomija, id-dinja tal-business se tgħidilna le mhux jien il-Messija. Il-flow se jgħidulna le mhux jien il-Messija. Asħat. Għaliex? Għax ikunu qegħdin jieħdu minna, jieħdu minn għandna. Jeħduna, jisirquna, jikluna ftit ftejt. Ħadd minna ħadd mu sinċir daqs Ġwanni l-Battista u lilna jgħidil nisma' le ta' mhux jien il-Messija. Messija u ieħor. Il-Messija u dak illi mhux ixarrab l-ilma minn barra u jħallik l-istess kif kien jagħmel Ġwanni l-Battista jgħammed bl-ilma u tibqa' l-istess minn ġewwa. Le. Il-Messija u dak li jgħammed bl-Ispirtu, l-Ispirtu jinfet ġewwa ġol-qalb tal-bniedem. Mhux bħal l-ilma li jgħaddi minn fuq ġismek u jibqa' sejjer, le. Bl-Ispirtu u in-nar li jitrasformak in-nar jaħraq, in-nar ibiddel il-forma tal-oġġett jew il-ħaġa li tmiss miegħu. L-Ispirtu u n-nar ibidlek Ġesu. U fiex se jbiddilna Ġesu? L-iskop tal-parroċċa danu li nħallu lil Ġesu jitrasformana. Pietru u Pawlu wkoll kellhom Ġwanni l-Battista tagħhom, Pietru u Pawlu. Wieħed il-ħajja ta' kuljum tax-xogħol, jaqlaħħa, jikola, Pietru u Pawlu l-erf, il-predikazzjoni imma ta' reliġjon Ġudajka mhux ta' Ġesu Kristu. Ħaseb illi Mosè kellu jkun is-Salvatur il-ħellies mhux Ġesu Kristu. U t-tnejn li huma jindunaw illi l-Messija ta' veru huwa Ġesu Kristu. U intom taħt
il-patroċinju tagħhom, bil-protezzjoni tagħhom, tridu wkoll bil-mod timxu fid-direzzjoni li mxew huma. Niltaqgħu ma' Ġesu. Min kien dan Ġesu? Ħafna drabi għandna idea żbaljata ta' Ġesu, tafux. Tafu kif tfaċċa fid-dinja Ġesu? Il-Vanġelu tal-lum l-ewwel darba li ħareġ mid-dar dan tafu x'għamel? Kieku forsi llum kien imur u jgħid isma' jien ħammur u noqgħod nibda ngħix l-isptar. Jew nibda ngħix mal-persuni drogati, jew mmur noqgħod il-ħabs. Dak li għamel Ġesu meta mar u għad fil-kju wara l-oħrajn kollha għax il-Vanġelu jgħidilna l-ewwel tagħmet kulħadd, imbagħad tagħmet hu wkoll mela qatt fil-kju ma' min? Mal-mitinbejn. Mal-mitinbejn. Għaliex? Għax ma ġiex biex jibbossja biex jikmanda, ma ġiex biex jordna biex jobbliga le, imma ġie biex jisalva. U ma ġiex biex jikkundanna lanqas, ġie biex jisalva. Kemm interessanti din ix-xena Ġesu fil-kju mal-mitinbejn. X'jiġifieri? Ġesu qiegħed jgħidil nisma' jien wieħed minkom bħalkom, anzi impoġġi lili nnifsi għar minkom. Biex ħadd minkom ma jiddejjaq minni, ħadd minkom ma jibża minni, ħadd minkom ma jistħi minni. Imma mhux biss jien noqgħod warajkom biex nidħol fil-ħmieġ li tħallu intom ma ninsewx li l-ilma tal-Ġordan kien is-sinjal tal-ħmieġ u tat-tnubiet tal-Lowt li kienu jinħasslu fih. U Ġesu niżel ġo dan l-ilma. Bħalli kieku jrid jgħidilna Ġesu isma' jien ġejt biex nitabba bil-konsegwenzi tal-ħażen. U jekk jien irrejt inkellem jew nikkomunika ma' xi ħadd li qed jiżbalja fil-ħajja, jien lest li nerfa' l-konsegwenzi it-toqol anki tal-iżbalji tiegħu, tal-konsegwenzi tal-iżbalji tiegħu jew tal-iżbalji tagħha. Mhux niġġudika u nikkastiga u nippunta subajja. Imma nerfa' il-pace miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Għax min minna hawnhekk m'għandux ħmieġ xi ħalli fil-Ġordan. Min minna hawnhekk. Min minna hawnhekk maħniex bħal dawk in-nies li jmorru fejn Ġwanni l-Battista x'qegħdin jistennew xi ħaġa għax hemm vojt fil-qalb tagħhom. Ma Ġesu jgħammet bl-ispirtu bin-nar. Il-mamudija tagħna, din il-mamudija tagħna. X'jiġifieri jgħammet bl-ispirtu bin-nar? Jiġifieri Ġesu meta lilna ħallilna dar is-sagrament tal-mamudija, fi kliem sempliċi qiegħed jgħidil nisma' intom qegħdin terqu titgħammet fisser tereq ġo fija. U jien nereq ġo fikom, jien irid insir ħaġa waħda magħkom. Jien irid nidħol fil-persuna tiegħek, jien irid ngħinek tibda tirraġuna bħali, jien irid ngħinek tibda tħoss bħali. Dan hu li qed jgħidilna Ġesu, din is-salvazzjoni tagħna. Salvazzjoni ma nsibuha mkien għand l-ebda Ġwanni Battista ieħor jekk mhux għand Ġesu. U hawn l-isbal tiegħi, l-isbal tagħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Li aħna nimmaġinaw li nistgħu ngħixu kuntenti, nistgħu ngħixu ħielsa il-bogħod minn Ġesu, il-bogħod mill-Vanġelu tiegħu. Il-bogħod mill-mod ta' kif għallimna hu, ta' kif jitlobna hu ngħixu. M'għandux bżonna Ġesu, aħna għandna bżonn tiegħu. Il-parroċċa dan hu l-iskop tagħha għalhekk isservi. Biex tgħinna ngħixu il-magħmudija tagħna. Tgħinna ngħixu dak l-ewwel għaqda, l-ewwel rabta li kien hemm bejn il-persuna tagħna u l-persuna ta' Ġesu meta l-ġenituri tagħna ġew hawnhekk u għamduna. L-iskop tal-parroċċa hu li tgħinna nsiru aktar Ġesu u tgħin lil Ġesu isir aktar aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Allura nixtieq li nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija biex nieħdu bis-serjetà mhux l-impenn tal-ħajja nisranija, dak ukoll imma dak jiġi wara. Nieħdu bis-serjetà dan ir-rigal kbir li l-Mulej tagħna permezz tal-magħmudija. Permezz tal-magħmudija kif qal Fader Kristof fil-bidu tal-Qudiesa, il-Mulej jikkonfermalna li aħna maħbubin. U jekk hawn problema fid-dinja, jekk hawn problema li għandhom il-bnedmin, il-imbagħad tidher
u titfaċċa b'elf mod. Titfaċċa pereżempju b'ħafna disturbi mentali, pereżempju. B'ħafna problemi, diffikultajiet ta' relazzjonijiet bejnietna. Jekk hawn problema tafu li minej li ma nħossuniex fundamentalment maħbubin. U li ngħixu ħajjitna imbijew lilna nfusna biex nixtru l-imħabba. U imbijew lilna nfusna b'kull mod biex nixtru l-imħabba. Għax ma nħossuniex fundamentalment maħbubin. U dan hu d-dnub, dan hu l-veru dnub. U allura nixtieq li verament waqt l-Ewkaristija it-talba tagħna tkun mulej. Għatina li narfu, għatina li nifhmu. Illi aħna tassew eżies f'għajnejk. Dan hu ibni l-għażejs. Din ma qalix biss Ġesu l-missier, imma qiegħed jgħid għalejk għal kull wieħed u kull waħda minna. Dan hu ibni l-għażejs li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Il-mulejja tina li kull wieħed u kull waħda minna ngħixu b'din il-konsapevolezza, ngħixu b'din is-sensazzjoni qawwija li aħna maħbubejn. U ngħidilkom kif qalilna Pawlu f'ħafna mill-ittri tiegħu li ħafna mill-problemi tagħna jisparixxu